Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Il-mulej qalli, isimgħu dan, intom li tikkalpestaw l-imsejken. Intom li ttemmu l-foqra tal-pajjiż u tgħidu meta se jgħaddi l-qamar ġdid, ħanbigħu l-qamħ. Meta se jgħaddi s-sibt ħanferru x-xejr, inċekknu l-efa u nkabbru x-xekel u nqarqu b'miżin falz u nixtru bil-flus il-foqra u b'żewġ tiqrieq l-imsejken. Inbigħu sal-karfa tal-qamħ. Il-mulej ħalef bil-foħrija ta' Ġakobb. Ma ninsa qatt xejn minn għamilhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewwiet u sebħu. Minu bħal-mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn ismewwiet u lejn l-art. Faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. U li qajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar biex mal-gbarat iqegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, nitolbok l-ewwel nett li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u ratti l-ħajr għal bnedmin kollha, għaslaten għal dawk kollha li għandhom xi awtorità, biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u jogħġob lil Alla s-Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu il-medjatur bejn Alla u l-bniedem, il-bniedem Kristu Ġesu, li ta' lilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd u xhieda ta' dan ingħatat f'waqta. U għal dan li jien kont magħmul xandar u apostlu, qiegħed ngħid is-sewwa minix nikdeb biex nagħllem lill-ġnus il-fidju l-verità. Nixtieq li l-irġiel jitolbu kullimkien, jerfgħu l fuq idejn safja bla għadab u bla ġlied. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: Dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu u bejn ruħu qal: Issa se nagħmel, la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nasaq, ma niflaħx. Nittallab, nistħi. Nafx nagħmel. Ħalli meta nittwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni, insib lil ħadd ieħor li jilqani għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt, wieġbu dak. Qallu l-amministratur: Oħroġ il-karti tiegħek, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lill-ieħor staqsih: U int kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħ, wieġbu. Qallu: Oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80.
U s-sit faħru lil dak l-amministratur ħażin talli ħadem brasu. Għax ulit din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minn ulit id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jiena ngħidilkom, għamlu għalikom infuskom ħbieb taqliħ il-ħżunija. Ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Minu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qilħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru. U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li hu ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li hu tagħkom. Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod il-wieħed u jħobb il-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmell il-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-kelma tal-Mulej.